L-eks Ministru Nazzjonalista u Perit Michael Falzon kiteb dwar il-liġi li se tirriforma d-Dipartiment tal-Artijiet u qal li huwa attentat onest mill-leġislatur biex jiggarantixxi indipendenza. Falzon kiteb dwar din il-liġi fil-Malta Today u nota kif anki hawnhekk l-Oppożizzjoni adottat attitudni negattiva lejn din il-liġi. Żied li l-aħbar dwar it-twaqqif ta' awtorità ġdida l-Artijiet hija waħda li jilqa' għax id-Dipartiment tal-Artijiet kellu l-problemi taħt diversi amministrazzjonijiet. L-awtorità se titmexxa minn bord ta' 10 gvernaturi u sansitra se jkun hemm fuq dan il-bord deputat tal-Oppożizzjoni. Xi ħaġa li kienet deskritta bħala attentat serju biex it-tmexxija tad-Dipartiment tal-Artijiet tkun lilin mill-Gvern. Firmant li deċiżjonijiet kbar oħra mhux se jibqgħu fid-deskrizzjoni esklusiva tal-Ministru, sansitra hemm każi fejn il-Ministru jrid imur il-Parlament. Jinnota wkoll kif il-kamp eżekuttiv jinħatar wara sejħa pubblika u se jkun hemm uffiċjal tal-awditjar bis-saħħa li jinvestiga kull rakkomandazzjoni jew deċiżjoni.